Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt ma jdejquhx il-konsulenti li gawdew minnhom Simon Busuttil u Stefano Mallija. Sajt ħadin attitudni wara konferenza tal-aħbarijiet fejn tkellem dwar il-meritokrazija. Skont Chris Sajt, dawn il-konsulenti ħadhom il-kumpanniji li kienu fihom Busuttil u Mallija u għalhekk ma ħadhomx huma. Il-ġurnal Kulħadd irrapporta li Stefano Mallija kien tħallas 25,000 euro għal 25 ġurnata xogħol. Dan il-kuntratt ingħata mill-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali lill-Università Barranija u din ta' tixxogħol lil Stefano Mallija. Dwar dan il-każ, Stefano Mallija għamel libel. Stefano Mallija kellu kumpanija u kien shareholder f'din il-kumpanija li ħadet numru ta' kuntratti tal-gvern wara tender, mhux b'direct order, wara tender. U allura jekk dik il-kumpanija ħadet konsulenza ta' X eluf ma jfissirx li dawn Stefano Mallija ħadhom hu ġolbut. Chris Sajt għażel li jiddefendi wkoll il-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Busuttil gawda minn numru kbir ta' kuntratti li ħadet Europa Research and Consultancy Services. F'din il-kumpanija li ħadet mal-1,200,000 euro f'kuntratti u direct orders kien hemm ukoll Stefano Mallija. Iżda l-darb'oħra Sajt iddefenda l-Busuttil u dan għax fi kliemu Busuttil ma daħħalx kollox fil-but. Simon Busuttil ma ħax direct orders, il-kumpanija li fija kien shareholder u impjegat Simon Busuttil sa ċertu żmien ħadet il-kuntratti mingħand il-gvern. Għal Chris Sajt, Simon Busuttil daħħal biss ftit eluf. Simon Busuttil jieħu mill-profitti li kollha dik il-kumpanija u l-profitti li ħa Simon Busuttil iddikjara 1 cent b'1 cent x'ħa dawk il-profitti li kienu ftit eluf.